Halleluja! Nilqawkom eżis ħbib ta' Facebook u YouTube għal dan il-messaġġ ta' lejla ġewwa l-Komunità River of Love. Inħeġġukom jekk intom qed issegwuna u intom ovvjament qegħdin Malta jew Għawdex. Inħeġġukom tiġu naqdu magħna kull nhar ta' Erba' u nhar ta' Sibt hawnhekk ġewwa l-Komunità River of Love Christian Fellowship, il-sala tal-gondolier. Triq ħaltar xin ħalaxa, ħdej il-barrani eżatt. Kulħadd jaqbad il-Bibja f'idejh u jgħid il-kelma warajja. Missi Qadis, kellimni bil-kelma qaddisa tiegħek. Iftaħ li l-arfin ta' qalbi u l-luminani biex nifhem li Qadis. Dak kollu li inti trid nirċievi biex dak kollu li inti għandek għalija jiena nippożizzjona ruħi biex nirċevih. Grazzi tal-kelma tiegħek li tqawwini biex jien ma naqtax qalbi f'kull żmien li jien ngħaddi minnu permezz tal-grazzja tiegħek fi Kristu Ġesu. Amen. Halleluja. Morru fl-ewwel Korintin 13. Ħanaqraw żew skritturi fl-ewwel Korintin kapitlu 13. Ħanduru daqsxejn skritturi llum. Mhux l-ewwel darba ovvjament. 1 Corinthians chapter 13. U ħanaqraw ukoll il-ktib tal-Lut kapitlu 6 vers 19. Mbagħad ħammorru lura għal xi passaġġi. Dawk kollha li għandkom il-Bibja bil-Malti tistgħu taqraw miegħi vers 13. Issa hawn fidi, tama u maħabba. It-tlieta jibqgħu il-kbira fosthom hija l-imħabba. Morru fil-ktib tal-Lut kapitlu 6. Lut kapitlu 6. Vers 19. Din it-tama hija għalina bħal ankra tar-ruħ, sħiħa u qawwija. Bija b'din it-tama aħna nidħlu l-ġewwa mill-velu. Illejla l-mulej poġġi l-kelma fuq qalbi biex nitkellem fuq it-tama. Number one, ħafna minna naħseb smajna ħafna messaġġi fuq il-fidi. Smajna anke messaġġi fuq il-maħabba. Però naħseb by comparison ma smajniex biżejjed fuq il-messaġġi tat-tama. Issa xi ħaġa interessanti. Meta aħna ngħidu tama, il-kelma hope bl-Ingliż, m'għandha x'aqsam xejn ma' tama kif tara d-dinja. Il-kelma tama bil-Grek hija l-kelma elpis jew elpizo. Tama. Ħafna mid-drabi meta inti titkellem ma' xi ħadd anke fil-mulej u tgħidlu jien naf pereżempju minn xi għaddej u għaddej minn żminijiet diffiċli u għandu ruxmata testijiet. Ħama minnkom għandkom xi testijiet bħalissa, għaddej minn xi testijiet. Il-test ta' xi jgħidulu da? Tal-fidi. Il-test tal-fidi. U meta ħafna ħwa meta tkellimhom jgħidulhom pereżempju saqsihom minn xi għaddejjin. Jgħidulek jew ħażin, hemm min jgħidlek stqarrija pożittiva tal-fidi, però meta xi ħadd għaddej minn żmien diffiċli qishom jaqtaw qalbhom. Għaddejjin minn żmien diffiċli u qed jaqtaw qalbhom. U ħafna naħseb anke fil-kamp tagħna, anke fil-Kristjani, nifhmu bejn u ieħor x'inhi fidi, nifhmu bejn u ieħor x'inhi imħabba, però naħseb ħafna tninnota mhux qed nifhmu it-tama. Issa xi ħaġa interessanti, daw it-tlieta joperaw flimkien. L-imħabba, it-faith, il-fidi, it-tama, hope, u l-imħabba. Infatti, nazzarda ngħidlek li verament jekk inti tittara ir-riżultati fil-ħajja tiegħek, jekkux fejqan, jekkux iżwieġ restawrat, jekkux finanzi, jekkux barkiet, jekkux familja, jekkux job, jekkux xi jinnaf xi problema oħra, jinnaf ta' relazzjoni ma' tfal, jinnaf fuq ix-xogħol, semmi li trid. Daw
it-tlieta iridu jaħdmu flimkien. U naħseb jien mill-esperjenza anka tiegħi fil-ħajja tiegħi, ġieli jiena nsejt kif nopera fit-tama. Nopera fit-tama. Ħaddikom eżempju. Il-Bibja tgħidlek dawn it-tlieta jibqgħu. Il-fidi, it-tama u l-imħabba. Li kieku kelli intihom stampa, u hemm ta' stampa, infatti hemm anke passaġġi fejn jissebgħu it-tlieta f'daqqa u ħanarawhom ukoll. Li kieku kelli intihom stampa, il-fidi, il-tama u l-imħabba, nibda hekk ara. Il-fidi x'inhi? Biex aħna nifhmu kif jiena u inti nippożizzjona li nnifsi sew biex nirċievi mingħand il-mulej. Kif? One, meta l-mulej jitikkelma, il-Bibja tgħidlek il-fidi tiġi permess ta' smigħ u smigħ tal-kelma tal Romani kapitlu 10 vers 17. Imma meta aħna nirċievu kelma, x'tirċievi mal-kelma tal-fidi? Viżjoni. Tirċievi stampa. Tirċievi stampa. Meta inti tirċievi l-fidi, tirċievi stampa. Xi tfisser? Jekk inti qed tgħid naf għaddej minn żmien diffiċli f'ġismek, għandek mart li qed jattakkak. Inti tħares lej il-kelma, inti tħares lej kif Ġesu opera u tara the end result to that word. Xi tfisser? Mela għalkemm jiena forsi bħalissa għadni ma fieqx, imma l-fidi qed tgħinni nara lili nnifsi nfejjaq. That's powerful. Il-fidi tgħinni jekk għandi problemi fi żwieġ, qed nara x'inhi l-istampa ta' żwieġ tajjeb. Qed nara żwieġ tajjeb, imma għadni għaddej mirux ma ta' testijiet, imma peress li għandi l-kelma Alla, l-weda Alla, l-fidi tgħinni nara kif għandu jkun iż-żwieġ tajjeb. Imma għadni minix hemm. Imma il-fidi issejjaħ dak li mhux bħal kieku issa naslu għal dik. Il-fidi, inti tlift il-job. U għalajdlek hemm minni biex jiena għandi job għalik. Il-business tiegħek sejjer tajjeb. Imma bħalissa sejjer ħażin. Imma Alla għalek ħajmur tajjeb. Mela inti Alla tak viżjoni biex inti tibqa' tħares lejn dik il-weda, ħalli dik il-weda xi darba tiġi fuq tidħol fiha. Imma volja għadek ma rajtix, imma taf tiġġali hija tiegħek. Avolja għadek ma ħassejtux il-fejqan, taf li l-fejqan tiġewwa tiegħek. Avolja żwieġ mhux qed taraħ totalment distrutt u terribbli, imma taf li dik il-weda li Alla għamillek hija tiegħek. Jekk jiena qed nistenna l-mulej biex il-mulej ikolli business tajjeb ma nistax ikolli business tajjeb npoġġi ċiġi bil-qiegħda, qed naħdem, qed infittex xogħol, qed ninvesti ħin, effort, sagrifiċċju. Imma nafx l-istampa li rrid f'moħħi. Kemm minnkom qed tifhmu. Nafx l-istampa li Alla għandu għalija bħala business. Li jiena nkun imbierek, mhux misħud. Li jiena nkun il-fuq, mhux l-isfel. Li nkun ir-ras u mhux id-den. Dik hija l-viżjoni li Alla għandu għalija għall-business tiegħi, speċjalment bħala ċittadin tas-Saltna. Għax hekk titbirek jien taf xi tfisseru? Ħajbirka oħra. Amen. Mela kulħadd jgħidha meta Alla jinstilla fija fidi itini stampa. Issa ħanarawha fil-Bibja di. It-tama l-iskrittura tgħidlek fil-ktieb tal-Lut kapitlu fil-ktieb tal-Lut kapitlu 4, fil-Romani kapitlu 4, skużani, 4-6, fil-ktieb tal-Lut ukoll. Tgħidlek ukoll pereżempju Lut kapitlu 10. Hemm ħafna passaġġi fejn tgħidlek li hemm bżonn xi ħaġa oħra mal-fidi u anke mat-tama hija l-paċenzja. Għax il-fidi qed tara minn issa kif ħajkun tiegħek il-futur. Inti bħalissa marit, imma taf kif ħatkun b'saħħtek. Inti bħalissa qed tistragilja finanzjarment, imma inti taf kif ħatkun komdu.
inti għaddej minn problemi ta' relazzjoni, imma inti taf kif ħatkun meta dan iż-żmien jgħaddi. Allura Alla qallek dawn it-tlieta jaħdmu, il-fidi, it-tama u l-imħabba. It-tama x'tagħmellek? It-tama mhux bħalma jgħidu bl-Ingliż. Kollox sew, żomma, u l-affarijiet jkunu tajbin, nispera. I hope so. Il-Bibja meta titkellem fuq tama, hope, titkellem fuq xi ħaġa totalment differenti li ħafna mill-Kristjani għadhom ma qabduwix. Il-tama hija dik li tagħti il-ħajja lil-fidi. Jekk il-fidi titkompli topra, tittopra wkoll hand in hand mat-tama. Għaliex? Għax il-kelma tama fil-Grik tfisser li waqt li qed temmen in kontinwament għandek aspettattiva favorevoli. Jiġifieri you're constantly expecting something good is going to happen. I'm expecting. Hallelujah. Ħantikom eżempju. Meta mara tkun pregnant, i tirċievi ż-żerrija, jiena u inti pregnant. Irċevejna ż-żerrija tal-kelma tal-Alla. Imma ħafna minnkom mhux qed taraw il-frott ta' dik iż-żerrija, għax għadha żerrija. Issa l-potenzjal ta' kollu li inti trid fil-ħajja tiegħek kollu jinsab f'dik iż-żerrija. Fejqan, ħelsien, barkiet, relazzjonijiet, sewwa promozzjoni, paċi, mħabba jena, forgiveness, maħfra, dak kollu jinsab fil-żerrija. Għalhekk mingħajr il-kelma tal-Alla x'inti tkellem minn l-erba' li għaddew. Mingħajr il-kelma tal-Alla inti ma tista' tirġi fi xejn, għax il-fejqan, il-ħelsien, it-tama, kollu jiġi permessa dik il-kelma, dik hija capsule. The word of God is the capsule. Your healing is in the word. Your deliverance is in the word. Your blessing is in the word. Your joy, your peace is in the word. Mela xiġi attakkalek ix-xitan? The word. He will steal your word and he will leave you with nothing. He will kill you. Because now, jenta m'għandek xejn fuq xiex temmen. M'għandek xejn tittama. Għattifmu? Mark kapitlu 4, l-battalja għal-kelma. Sewwa? Marat il-fidi hija l-istampa. It-tama hija l-fuel. It-tama hija l-petrol. Hija diesel u l-imħabba hija l-karozza. Ħanamilkom differenti. Il-fidi hija l-mappa. Taf x'inhi d-destinazzjoni. It-tama hija l-petrol u l-imħabba hija l-karozza. Biex inti tasal minn hawn għal-Mellieħa, għandek bżonn karozza. Però l-karozza mingħajr il-petrol mhux ħa taħdem. U jekk ma tafx id-destinazzjoni, m'intix ħa tasal. Battu għadi. Mela Alla għallek, mingħajr imħabba ma tistax taħdem il-fidi. Alla għallek, din hija id-destinazzjoni l-Mellieħa. Sewwa? Għandek bżonn karozza biex tasal hemm u sakemm tasal trid il-petrol. It-tama. Għaliex għax hope means il-kelma tama tfisser, ħajlkom bl-Ingliż, tfisser there is an anticipation for pleasure. Inti qed tantiċipa minn quddiem ferħ. Tfisser an expectation, tistenna, tippretendi li xi ħaġa ħajseħ. Mhux bdejna attitudni, nispera. Le, kara. Irċevejtu dak ix-xogħol, qed nemmen, qed nistenna. Irċevejtu dak il-breakthrough, qed nemmen, kontinwament qed nistenna. Qed tifhmu? Mela I'm believing while I'm constantly expecting. Irċevejt iż-żerrija, 9 xhur oħra ħajkolli tarbija, and in the meantime in between I'm expecting. I'm expecting.
Qed tifhmu? Għalhekk mara is always expecting. When once you're pregnant, me and you are pregnant. I'm expecting. What am I expecting? Healing to manifest. What are you expecting? Blessing to be released. What am I expecting? A breakthrough in my finances. What am I expecting? Things to change. That is, you are living with expectancy. I am living with hope. Et neħx bit-tama. Et tifmu għahwa? Jek et tifmu sul-post wers u bħal saw tal-faħru l-mulej. Għaw 3-4 ferħanin. Amen. U l-imħabba, mela ma tistax jgħid għand il-fidi. X'qed temmen? Ma nafx. X'qed tistenna? Anything. Meta l-Bibja titkellem fuq fidi u tama, taf eżattament x'qed tistenna. Taf eżattament x'ħatara. Taf eżattament x'qed tistenna ħajsir jew qed isir u qed ħatasal hemm għax taf li Alla wedek u Alla huwa mħabba. Ħamorru fi ktib ta' Romani kapitlu 4, malaj. Romani 4. Mela l-iskrittura tgħidilna li l-imħabba, mhux l-imħabba, għalkemm l-imħabba għandna bżonna u fant il-Bibja tgħidlek fi ktib ta' Galatin li l-fidi taħdem permezz ta' l-imħabba. Sewwa? Romani kapitlu 4, ħanaqrawkom minn vers 16. Tistgħu taqraw miegħi minn kapitlu 4 vers 16, l-istorja ta' Abram missier il-fidi. Però ftit jaraw li Abram mhux biss missier il-fidi, imma missier it-tama. He was not just full of faith, but he was full of hope. He knew exactly what God saw, and he lived 25 years expecting to see it. Alla Abram ra xra Alla bil-fidi, ek tgħid Romani kapitlu 4 vers 17, imma mel-25 sena jgħix bl-aspettattiva ta' dak li Alla wedu. Qed tifhmu? Infatti bl-Ingliż il-kelma hope tfisser a fervent an expectation of good. An expectation, by the way, il-kelma expectation tfisser di wkoll. An expectation with a heart of joy. Ġifieri mhux aspettattiva min jaf ma nafx hekk hux ħajseħħ jew le. Aspettattiva stennija buċċek tiddi għax sooner or later dak li Alla wieħed ħajseħħ. Ħafna mid-drabi il-nies li jgħidu li nimxu bil-fidi, u vera timxi bil-fidi, għax Alla tittoġbu bil-fidi, pero jinsew li l-fidi ma jfissirx li nħidejjem tfisser issa, now, done. From God's perspective, it's done. From your perspective, there is the walk of hope. Qed tifhmu xi tfisser. Irrifieri, minn punto di vista tal-Alla dejjem it is done. Healed, blessed, delivered, saved. All that's done. Mill-aspettattiva tiegħek għandek dik il-mixja tat-tama li inti kontinwament b'aspettattiva li xi ximkien ħassih. Imma inti bil-fidi tittara diġà saħħet, imma fit-tama ħatar qed tistennija timmanifesta kontinwament. Qed tifhmu aħwa? Halleluja. Ħanaraw mill-Romani kapitlu 4, vers 16. Għalhekk il-weda din qed jitkellem fuq kif Alla wieħed il-weda li Abram sar Abraham, ġifieri missier ta' nazzjonijiet. Sa 25 sena ta' 75 Alla ta' weda lil Abram. U aħna nsejħu li ta' Abram fil-fidi. U Alla qallu int missier, ma qallux int se tkun, ma qallux qallu int se tkun infejjaq, ma qallux qallu int se tkun imbierek, ma qallux inti se tkun meħlus, qallu int meħlus,
int imbierek, il-fidi dejjem hekk titkellem. Qed tifhmu? Il-fidi dejjem titkellem, dak li Alla tiġara dan. It-tama tgħin lill-fidi biex tibqa' ħajja. Għaliex għax ix-xitan jiġi biex jaqtalek qalbek. U jekk inti taħseb li l-fidi ma taħdimx binar it-tama, ix-xitan jaqtalek qalbek. U x'għamel il-Bibja tgħidlek? U ħafna fl-aħħar ta' żminijiet jabbandunaw il-fidi. Tafu li xikra il-Kristjan għadda abbanduna l-fidi? Għaxina ma rajtiex tal-weda, għaxina ma ħassejġej, għaxina għandek il-barka ma rajtiex, ma la mux... Sen nafti. Il-fidi l-ewel tara. Vizjoni tal-fidi. It-tini tibda kontinuament tistennija il-ħaj. U meta qed tistenna inti xi x'għandek bżonn? Meta qed tistenna xi ħaġa x'għandek bżonn? Paċenzja. U l-Bibja tgħidlek il-fidi taħdem bil-paċenzja u t-tama taħdem bil-paċenzja. Allura peress li ħafna affarijiet fil-ħajja tagħna ħanirċivuhom bit-tama u l-paċenzja, ħafna jaħsbu mela la ma ħassejt xejn u la ma saħħitx illum mela naqta' qalbi u nitlaq lem dal-klim tal-fidi kollu bla żins. U xorta ma jirċivux fl-aħħar mill-aħħar. Anzi, poġġu lilhom infushom fil-periklu jistgħu jintilfu għax jekk tabbanduna l-fidi x'ħad tagħmel. Qed tifhmu? Isimgħu. Mela Rumani kapitlu 4 verset 16, għalhekk il-weda hi marbuta mal-fidi. Jiġifieri ma tistax tgħid qed nemmen jekk inti m'għandekx weda fuq xi qed tibbaża. Qed tifhem? Din ifhmuha tajjeb, ma tistax tgħid qed nimxi bil-fidi u ma tafx fuq xiex qed tibbaża l-fidi tiegħek. Jekk jiena qed nemmen il-mulej li jien u d-dar tiegħi kollha jsalvaw, irid insib il-kelma fejn Alla jwiegħed fejn jitkellem fi ktieb ta' Ġoswe, fejn jitkellem fl-Atti tal-Apostli li jien u d-dar tiegħi kollha jsalvaw. Sewwa li Alla talab fil-ktieb ta' Salmi 2:8 itlobni in-nazzjonijiet. Ommi u missieri u kuġini u ħuti dak in-nazzjonijiet, parti minna se. U jiena nagħtihomlok. Isaiah 55 vers 5. You shall call a nation which you do not know, and a nation which you know not shall run to you. X'qed tagħmel hemmhekk qed tikklejmja in-nazzjonijiet. In-nazzjonijiet hija nanna, il-kuġina, tziju, dawk in-nazzjonijiet. In-nazzjonijiet se jkun ir-raġel li inti iżewwix miegħu jew il-mara li żewwix miegħu. Li bħalissa kemm ilek sirt il-Kristjana iskoprejt li qed tgħix ma mostru jew mostra oħra. Sewwa, għaliex, mhux ovvja jekk intom biddiltu mis-sirijiet. Allura inti xejn l-ewwel Korintin kapitlu 7 li l-fidi tiegħek bil-fidi tiegħek inti tqaddes il-żewġek, bil-fidi tiegħek tqaddes il-martek. Tqaddesha mhux jiġifieri tagħmel xi xi raġġera fuq rasa u issa ssir qaddisa da. Jiġifieri inti issa bil-fidi tirbaħ lil żewġek. Imma sakemm jintrebaħ kebek. Qed tifhmuha ħajja. Għalhekk it-tama hija kruċjali għall-Kristjan. Kruċjali għall-Kristjan. Ħankomplu. Għalhekk il-weda hija marbuta mal-fidi biex tkun mogħtija bħala grazzja u hekk tibqa' sħiħa. Għallu lidu kollha, mhux biss għal dawk li jgħixu bil-liġi imma wkoll għal dawk li jgħixu bil-fidi ta' Abraham. Il-missier tagħna l-koll. Skont ma miktub, jiena nagħmel minnek missier ta' kotra kbira ta' ġnus. Missierna qudiem Alla li fih u hemmen. Li jagħti l-ħajja lil mejtin u li jsejjaħ fl-eżistenza lil dak li ma jeżistix. Jiġifieri dak li ma jeżistix Alla jsejjaħlu jeżisti. Dak li huwa mejjed Alla jsejjaħlu ħaj. Dak li huwa marit Alla jsejjaħlu nfejja. Dak li huwa dajja Alla jsejjaħlu b'saħħtu. Let the weak say I am weak. Qed tifhmu kif taħdem il-fidi mela? Imma naraw issa taraw kif issa Abraham mhux biss bil-fidi ħadem, imma wkoll ħadem bit-tama. Ħankomplu. Jiena nagħmel minnek missier ta' kotra kbira ta' ġnus. Missierna quddiem Alla li fih u hemmen u li jagħti l-ħajja lil mejtin u jsejħ lill-eżistenza lil dawk li ma jeżistix. Meta ma kellu ebda tama, Abraham it-tama u hemmen. Abraham għamel 25 sena jara li lilu fil-viżjoni tal-fidi
missier 25 sena mingħajr ulijiet, min jaf forsi 25 sena min jaf kemm għadda nies jiżżufjettaw bih. Jiddiħku bih u min jaf jgħidulu jien nafu saqta qalbek u inti xieħ u dik xieħa u whatever. U għal jaf kemm qala mnalla ma kemmx Facebook għax kien jaqalu Facebook ukoll. Sewwa. U kienu jgħidu li għaw inti tmur River of Love tal-fidi. Sewwa. Mbagħad mela Abraham emmen imma l-Bibja tgħidlek mhux biss imma kontinwament għex bistennija b'aspettattiva li dak il-jum la Alla weda ġejja. Hallelujah. Ħanejdukom aħwa. Listen to me. Try to get this. Kulħadd jiftaħ widnej ħbajraj. Il-fidi, listen. Try to get this. This is just fresh from heaven right now. Fejt il-fidi tpoġġik tiġa fl-ispirtu. It-tama tejnek tasal u timxi jum wara jum. Jum wara jum. Bil-fidi jina wint tiġa imma t-tama ntejni neħx illum. Kompli t-tama. Kompli għawi qalbek. Taqtax qalbek. Għattif moħwa? Hallelujah. Thank you, Jesus. U meta ma kellu ebda tama, Abram it-tama. U emmen. U hekk sar missier ta' kotra kbira ta' ġnus. Skont ma kien intqallilu. Hekk għad ikun in-nisel tiegħek u ma naqas fil-fidi tiegħu. Anqas meta ġieb quddiem għajnejh li ġismu kien mejjed għax kien għoddu laħaq 100 sena. Jiġifieri dak li Alla wedu kontinwament der impossibbli. Aħna naqdu Alla tal-impossibbli. Il-Bibja xtajt. Għal-bniedem impossibbli. Imma għal-min jemmen xejn mu impossibbli. Għal-min jemmen xejn, dak klim ġesu, da mux klim Gordon. Għal-min jemmen xejn. Imma minti dajk li temmen, allora kif għadek marajċ? Għax etnejx bit-tama. Għamnejx, etnejx kontinuament with expectation. Kontinuament għed nistenna, mux għed nistenna. Le, mux għed nistenna da. I'm actively expecting. I'm actively expecting. I am actively participating. U għem, il-Bibja tajdinna, x'għamel Abram biex mod kontinu attiva l-fidi tiegħu u għex bit-tama. Kif? Vers 17. U ma naqas mill-fidi tiegħu, anqas ma ġib quddiemu li ovvjament kien xieħ u anke l-mara tiegħu, vers 20. Quddiem il-weda ta' Alla, ma qatx Alla jinniżel jekk jemminx jew le, ma qatx Alla jinniżel jekk jemminx jew le, imma saħħaħ fil-fidi. Kif issaħħaħ fil-fidi? Fil-waqt li glorifika lil Alla, kif tissaħħaħ bil-fidi? Kif jigglorifika lil Alla? Abram. Għamal 25 sena jirrefletti fuq il-weda u għamal 25 sena xaħġek. Grazzi mulejlina missier ta' ġnus. Grazzi li jina bil-fidi tiegħi nara ġnus. Għax Alla kienu rieħ, għallu għara, Abram, tarom l-istilel tas-sema, dawk u lidek ħajkollok bħal ulidek. U taraħ il-ramel tal-baħar ħajkollok ulitek u kollek. Il-lutu ma l-ulid naturali. Dawk li huma l-Kristjani li huma mwilda minn ġdid mis-sema. Aħna tnejn sejħu ta' Abram, sew il-lut u sew il-Kristjani għandu l-ulit naturali u l-ulit tas-sema. Jina u inti stilla, għartlek il-mami, int konti mulet stilla. Hallelujah. Vers 20. U zambi sħiħ li min kien għamillu l-weda, kien qawwi bizzejed biex zom kelmtu. Mela meta jina nimxi bil-fejdi u għet nitħeġġeġ, għet ninkoraġi li nifsi bit-tama,
Irrid inżomm qudiemi il-weda. Irrid inżomm qudiemi il-mappa. Irrid inżomm qudiemi id-destinazzjoni, x'irid nilħaq, x'irid nakkwista, x'irid nara f'ħajti jseħħu jsir. Għalhekk l-Iskrittura tgħidlek dawk li il-persuna li jqis xi ħaġa oħra daqar minn dak li Alla wieħed ma jistax jirċievi xi ħaġa minn Alla. Ġakbu kapitlu 1 vers 5-7. A double-minded, a double vision. Ma tistax tgħid imma jien nafin imbierek u ma tantx qed inħossni imbierek. Jew jien meħlus, naħseb mhux veru meħlus. Ma tistax toqgħod serek. Inti kontinwament timmedita li int meħlus. Kontinwament timmedita li int imbierek. Għalhekk inti timmedita jiena u inti xejn l-Iskrittura xejlek. Tgħidlek żommu l-istqarrija tat-tama hemm tal-fidi wkoll. Imma tgħidlek tat-tama f'waħda minnhom issa narawha. Tat-tama ġifieri kif ħadd kompli tinkoraġġilek innifsek. Billi jiena waqt li nħares lejn the last image, the end image, kontinwament inqalli li nnifsi. Billi nkompli dak li huwa fil-futur bl-istqarrija tal-fidi tiegħi u tat-tama inġiba preżent. Naħseb ħafna dal-messaġġ ħajkolkom bżonn tisimgħu ħana. Għax anke jien qed ngħid my goodness kemm hemm wow x'tomod vera. Infatti il-ħanek qed inħossha. U żamm bisħieħ lil min kien għamillu l-weda kien qawwi biżżejjed biex iżomm kelmtu. U kien għalhekk li dan ġie lilu magħdud b'ġustizzja. Iżda l-kelmiet ġie lilu magħdud ma nkitbux għalih biss imma għalikom ta' River of Love. Għat li jkun magħdud ukoll lilna li nemmnu f'dak li qajjem mill-inwiet il-Ġesu Sidna. Li kien moti għal-mewt ta' dnubietna u qajjem għal-ġustifikazzjoni tagħna. Taf kemm hemm x'tamot hemm? Imma rridu seminar ta' ġimgħa mill-inqas. Vers 1 kapitlu 5. Issa li aħna ġustifikati bil-fidi għandna slim Alla permezz ta' Sidna Ġesu Kristu, permezz tiegħu għandna dħul bil-fidi. Faith, hope and love. X'għandna fil-fidi? Idħul. Idħul, mela l-fidi x'inhi? L-introduction. Nidħol bil-fidi għal din il-grazzja li fiha qegħdin aħna niftaħru bit-tama li għandna li għad niksbu l-glorja ta' Alla. Mhux biss dan, imma niftaħru wkoll bis-sofferenzi għax nafu li s-sofferenzi jġib is-sabar. Is-sabar irawwem il-ħila u l-ħila it-tama. U din it-tama, araw għamijaj, vers 5 kemm sabiħa, din it-tama ma tqarraqx bina. Xi tfisser din it-tama ma tqarraqx bina? Ġifieri din it-tama mhijiex ħadħalik tħammarlek wiċċek. Din it-tama mhijiex ħad iddiżappuntak. M'intix ħatoħroġ diżappuntat. Kompli żomm għajnejk fuq il-weda tal-fidi, dik il-kelma li għala dan. Kompli għawli li nifsek bil-paċenzja it-tama, kompli it-tama kull-jum, halleluja, u żgur m'intix ħatkun diżappuntat. Dak li jgħidlek. Ħalleluja, dak li jgħidlek. U żgur m'intix ħatkun diżappuntat. Imma ħafna x'jgħid xejlek fil-ktib tal-Lut kapitlu 10. Tgħidlek ħafna jaqtaw lura. U għalajlek, taqtax l-ura, kompli it-tama. Ħanilkom storja li ġrat li vera. Mela, meta jina kont, darbettilkom dil-istorja, ma sen nidaxħal għax għandha xaqsam ma' tama. Meta l-mulej għalli biex immuri il-Bible College, u għalli letteralment li ħallast lek kollox, kollu mħallas il-Bible College, u dak iż-żmien kien, nitkellmu 20 kemilu, fin-1999. Kemm jiġi, brother? 21 years ago? Kull xar it-tuition biss kienet €300, $300. Plus il-kontijiet fejt it-tuqot u fejt it-tiku. Il-kera u... U għala kien għalli ħan iprovdilek. U meta għalla provdi, meta jina spiċċajt mort il-Bible College, kienem, meta l-mulej, jina kontet, l-mulej ħammur il-Bible College, marriċ naħdem. Għax jrid namel sentej nixrob. Xid fija, għax inti kelli il-Bible College minn fil-ħodu sa' 8 u nasa fil-ħodu. Sa' nafsinar, break sija, un bat missija sa' tlida. Sawa, sentej sħaħek.
U ma rridx immur xogħol wara xi part-time job biex nispiċċa patata u fil-għodu qasas nirċiev il-kelma tal-Alla. Ma rridx, xi senta jrid ta' nkun dedikati għal Alla. Kienu l-aħjar jekk mhux one of the two most glorious years of my life. U mort għajt infittex post fejn noqgħod bħala u jiena bdejt nittama u nemmen li ħanoqgħod b'xejn. X'imkien b'xejn. U mort Tulsa fejn hemm il-Bible College. Broken Arrow propja, suburb. U niftakar kien hemm ħija fil-mulej u għalli tista' tiġi toqgħod għandna sa ġimagħtej, oqgħod magħna ġimagħtej. Ġiliettilkom istorja kien għadhom kemm iż-żewġ imsija kien daw tnejn. U dħalt jien fil-kredu. U da għaddew ġimagħtej u għadni ma sibx post. Għadda xahar, għadni ma sibx post. Għaddew xahrej u għadni ma sibx post. U bdejt nistħi, bdejt nipprova noqgħod barra mid-dar kemm jista' jkun ħanħallihom waħedhom. Ħalli jgawdu il-ħanimun għax miskin daw iż-żewġ u tħalli jinmaqgħu. U peress li kienu Kristjani kienu stanew għadu kwieti u bravi. Insomma, u kien mela jiena dħalt f'Settembru, f'Novembru, Settembru, Ottobru, Novembru, għaddew tliet xhur. Ġi R.C. Miguel għalli bro, dan huwa Puerto Rican Amerikan, vera ħelu. Għalli jizma ġbejn, għalli ma taħsibx li għandek bżonn issib appartament. U ma kienux jiċċarġawni penny, kienu very gracious with me. Sewa konnejn fid-dar, konnejn naħselu nadda fil-botti wek, li għandu dmir, wara kollox għadnu zom. Imma anyway, u għalli bro, għalli għadek ma sibġeħi. Għatlu leta, għalli minti zgur smajt mill-mulej. Kemm minnkom meta intom għandkom il-weda tal-la qoddimek, xaħġiela, kim minti zgur smajt mill-mulej. Minti imma l-mulej zgur wedek jek. U ngħidlek il-verità, ħriġt il-barra mid-dar għax kellu raġun. Mhux għax jiena kont qed inkun kordjali, I was being sensitive, imma xorta. U għetlu mulej, għetlu did I miss you? Għetlu forsi l-immaġinazzjoni tiegħi. U niftakar, kien ġimgħa qabel il-25 ta' Novembru, bej wieħed ieħor. Mela, tad ġimgħa kont noqgħod Tulsa, Oklahoma. U sjaw nofs il-bogħod kien hemm Oklahoma City. U mmur Oklahoma City għax kien Thanksgiving weekend, l-Amerika għandhom il-Thanksgiving, kien Thanksgiving weekend. U mort Oklahoma City, kont mort inżur il-knisja fej kont ġieli mort qabel jiena kien jisimha Church on the Rock tal-ġen, knisja sabiħ ħafna. Fuq Tulsa kont imur Rejma. U nintaqa' ma' ħabib antik, għalli braw, għalli good to see you, għalli inna ma narawk. Għalli fej, xinti tagħmel, għatlu għat immurna qed nattendi Bible College Rejma. Għatlu għalli se kont ma tafx il xi ħadd joqgħod Tulsa Oklahoma jien. Jien naf forsi jista' jikri li xi kamra. Għatlu ma nistax inħallas ħafna, għatlu għax ma nixtieqx naħdem. Għalli konversazzjoni hawnhekk għadha l-brother hawnhekk bħalissa da joqgħod Oklahoma City. Għad jiġi jarana l-konferenza ta' dan il-weekend, għalli kellha waħda lilu. U dak kien jismu Arlen Hill. Kellu 70 sena, ftit xi xarej tleta qabel kien għadha kif mititlu martu b'kanser. U kien spaċċa waħdu ġodar kbira. Kellimni, ġiletilkom dil-istorja, kellimt miegħu u tani badna karta, ġiletilkom di. Ew kitab l-indirizz tiegħu fuq, jiena isfel, għattajnija. U kulħadd qabad in-nofs u morna le. Għalli kif tasal Tulsa, għalli kuntatjani. Dak kien fil-għaxija, mort knisja, morna kien hemm konferenza, mort knisja. U qabel ma mort, oh my goodness, ħadd l-indirizz tiegħi. Meta qsamna l-karta, u ħadd jew jien ħadd tiegħi. U għed, oh man. U mar il-hotel room tiegħu wkoll, u qal, oh no. U da kien bnidem tal-mulej, għallu jekk din hija minnek, għallu għamel li dan il-ġuvni jiġi il-lejla l-konferenza
u jpoġġi eżatt qudiemi. Daw it-tip ta' sinjali ma tantx nitlobhom ġeneralment jien. Imma talaba. U niġi eżatt qudiemu dakinhar f'konferenza ta' madwar il-fruħ. Ġi mhux pereżempju ġerben ruħ faċli tara l-bniedem, u għalli jisma' għalli inti taf li il-karta li tajtni l-indirizz tiegħi u għetlu iwa. Għalli this must be from the Lord, għalli nintaqaw naqta storja twila msomma. U ntqajna. Qabel ma sar da kollu, u meta Miguel Arsi dak li kontet noqgħod magħhom għalli inti żgur smajt mill-mulej. Niftakar kont mort nitlob il-mort l-mulej jitlu jekk immissjajta please għajni. X'nista' nagħmel insib job. Unħoss, imma mhux biċċajta, ejja la bro. Da Gordon u jiena l-Espiritu Santu. U jiena għaddejjek, unnu ma nħoss, u l-mulej għamel li waħdek kara. I felt like the Holy Spirit slapped me. Thank you, my brother. I felt like he slapped me. It's like a sweet rebuke. U smajt dil-kelma. Don't you dare stop now believing me. Of course, the miracle was just around the corner. I almost missed it. ħafna xiġri l-om. Jamlu snin jitu jemnu. Eżattament qabel ma tiġi l-breakthrough. Mux ħajseħ. And they miss it. U li kieku l-Spiritu Santu ma tanix rebuke dakinhar bimħabba. I was about to give up, look for a job, kon neġi drained, kon nispiċċa ma nirċivix dak kollu li għandu l-mulej għalija, u kon nimmissi dal-barkiet. Biex imbagħad spiċċa ġodar, noqgħod għall-ewwel waħdi, bla ħlas, bla renta, kollox imħallas għalija, għal sentej sħaħ. All of that happened għax kont għamil żmien nemmen, ma mot nara xejn. U meta wasalt bi kważi ħanara, l-għadu bedela ma moħħi inqeda bħija good intention, għax ovvjament u nifmu fiċ-ċirkustanza, I almost missed my miracle. Noqgħod ġo villa għal sentej sħaħ, bla pagamenti, bla kontijiet, xejn zero. Mela x'għamilti? Ix-xitan irid jaqtali qalbi propju qabel eżattament ma rajt il-breakthrough. U x-xitan dak li għamel ma' Kristjani. Propju qabel ma jara l-breakthrough. Jiena nemmen dinja spekulazzjoni tiegħi. Li kieku Abram ma ħares lejn Hagar, kieku Ismael kien jitwieled mill-inqas madwar 10-14 sena qabel. Għax ħafna drabi qabel ma tara l-miraklu u hemmhekk ix-xitan li jiġi biex jaqtelek qalbi. U inti xi tagħmel? Tkompli tara l-viżjoni tal-fidi. U tkompli titħeġġeġ. Le, mhix ħammur lura, minix ħandu lura. No, in Jesus name. No. Halleluja. Qed tifhmu aħwa? Grazzi Ġesu. U hawnhekk xi tajt. U din hija t-tama ma tqarraqx bina għax l-imħabba ta' Alla li ssawbet f'qlubna permezz tal-Ispiritu Santu li kien moti għalina. Meta Alla intaqa' ma' Abraham aħwa taf x'għamel? Intaqa' mal-imħabba. Alla ta' viżjoni poġġa fih il-fidi. U Abraham mexa 25 sena bit-tama. Qed tifhmuha? Praise and worship ti. Lut kapitlu 11 nispiċċaw bdi. Lut kapitlu 11. Kapitlu 1. Halleluja. Il-fidi timxi u topera bil-imħabba u hija it-tama li żomm il-fidi kontinwa. Isimgħuha. Il-fidi hija l-pedament tal-ħwejjeġ li aħna għandna nittamaw. Il-fidi hija l-pedament, jew nkella l-fidi hija ċertezza tal-ħwejjeġ li aħna li għandna nittamaw. Hija l-prova tal-ħwejjeġ li ma narawx. Faith is the substance, ġifieri l-fidi hija sostanza of things hoped for. Il-fidi hija tama
Il-fidi għal-pedament. Il-pedament. Kamma minnkom toqoddu ġodar. Ma pedament biss. Imma qabel ma rajtu d-dar, rajtu l-pedament. Minnar il-pedament id-dar ma titlax. Il-pedament id-dar għandha bżonn il-pedament. Imma minnar il-komplement għad-dar ma tistax toqgħod fija. Il-fidi għal-pedament li inti għattemmen l-alla għal-affarijiet li għandek bżonn fil-ħatijak. Imma l-fidi għadak li tibni d-dar. Skużi, it-tama, il-ħob għadak li tibni il-qawwa fik li inti dik id-dar ħad tidħol fija. Dak il-ġob ħajkun għandek, dik il-fejqan ħajimmanifesta, dak il-breakthrough ħataraħ, dik il-familja ħad iġi restaurata. Halleluja! Amen! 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 Kulħadd jgħid warajja. Grazzi mulej tal-kelma tal-la. Inti bim l-imħabba. L-imħabba tiegħek mulej. Tagħtini t-tama li dak li wetli fil-ħajja tiegħi iseħħ u jsir għalija. Jiena nimxi bil-fidi u kontinwament nistenna mulej bit-tama li xi ħaġa qed jiġri, li xi ħaġa qed timmanifesta fil-ħajja tiegħi. Minix ħanerġa' lura, minix ħanaqta qalbi, inkompli nimbena bis-qarrija tat-tama tiegħi għax dak li wedni huwa fidil. Inti wedni mulej u int fidil biex dak li wedni iseħħ u jsir fil-ħajja tiegħi. Ma naqtax qalbi mulej. Kontinwament ngħix b'antiċipazzjoni ferħ ġa qalbi b'aspettattiva mimlija fidi fi Kristu Ġesu. Grazzi mulej li l-kelma tiegħek qed isseħħ u ssir fija. Grina nara dak li inti wetni. Niddikjara f'isem Ġesu Kristu li jien għandi dak li l-Bibja tajt li jien għandi. Li jien dak li l-kelma tal-la tajt li jien. U jien kapaċi għal dak li l-Bibja tajt li jien kapaċi. Grazzi mulej qaddis li l-gweda tiegħek qed taħdem fija. Anke jekk għadni ma narajiex, imma tama tatin il-qawwa li xi darba dak li wetni jien ħammissu bidejja, jien narah bajnejja u jiena nidħol fih. Halleluja! Grazzi Ġesu. Halleluja. Ejja nitolbu waħwa u nbaxxu rasna. Grazzi mulej qaddis. Mulej qaddis, grazzi ta' din il-kelma li qed tagħtina li tagħti l-poplu tiegħek biex tħeġġiġna, biex tqawwina, biex mulej anke f'dan iż-żmien li aħna ngħixu ma ninħallu bl-ebda mod li l-għadu jaqtalna qalbna bajnejna fokati fuq il-mappa, fuq il-viżjoni tal-fidi, bil-konfidenza li għandna fik li inti Alla mimli mħabba. Il-qawwa tagħna mulej ma tiġġarrafx, it-tama tagħna mulej ma naqtawix mulej. Qalbna mimli tama, mulej qaddis, grazzi tal-poplu tiegħek mulej, grazzi tal-fejqan, grazzi tal-ħelsin, grazzi mulej Ġesu li aħna mhux dawk il-poplu li naqtaw qalbna u norġgħu lura, imma mulej nħobbu nkomplu nħallsu l-qudiem mulej. Natu glorja u nur f'isem Ġesu Kristu. Jekk inti llum qiegħed hawnhekk tisma' dan il-messaġġ u tajt li pastor jiena qtajt qalbi. Jiena nħossni li les biex nċedi l-armi. Il-mulej jgħidlek iċċedix issa. Not now. Not now. Don't give up now. Taqtax qalbek issa. Ilek tittama. Ilek temmen. Taqtax qalbek issa. Għax dak li ilek temmen is just around the corner. Hallelujah. Thank you, Jesus. Grazzi mulej qaddis. Jekk inti l-lejla qiegħed hawn tgħid li pastor jien nixtieq nagħti ħajti lil Ġesu. Nixtieq verament nkun tiegħu, insalva halleluja u nibda ħajja ġdida miegħu jekk dal-persuna hija inti għadek qatt ma tajt ħajtek il-Kristu għadek m'intix ċert jekk intix imweled minn ġdid, oli jdejk hawn xi ħadd illejla. Tixtieq tagħti ħajtek il-Kristu għandna waħda, wieħed. Min iktar tixtieq tagħti ħajtek il-mulej oli jdejk issa stess. Għall-ewwel darba f'ħajtek min inti. Intom li intom fuq YouTube u Facebook. Ejdu talba warajja dak kollu għolejtu jdejkom. Hallelujah, praise God, while the worship team gets ready. Thank you, Lord. Say this prayer with me. Ejdu talba warajja minn qalbek, illum issa qaddis. Grazzi tal-kelma tiegħek. Illum naraf li mingħajr Ġesu Kristu
m'għandix tama fil-ħajja tiegħi. Ġesu huwa t-tama tiegħi. Ġesu hija f'qalbi. Salvani. Aħfir li d-nubieti mulej. U għatini l-kuraġġ biex nibqa' miex il-qudiem, ma naqtax qalbi u nżomm l-istqarrija tat-tama tiegħi fik. Inti li wetni mulej, inti żgur twettaq dak il-weda tiegħek fil-ħajja tiegħi. Salvani, eħlisni u kisser il-ktajjen kollha tal-għadu minn fuq ħajti. Illum niddikjara minn qalbi u minn fommi ngħid Ġesu għas-Sit u s-Salvatur tiegħi. Jien salvat mhux bis-saħħa tiegħi imma bil-grazzja tiegħek missier. Halleluja. Għatu ċabċipa lil Moleza saħħa.